Fil-programm tal-lum se nħarsu lejn ħajjet u ħidmet Emanuel Benjamin Vella. Fost l-oħrajn kien storiku, arkeologu u kittieb. Emanuel Benjamin Vella twilet fil-Mosta fl-20 ta' Ġunju 1899. Ingħata borża ta' studju fil-Kulleġġ St. Mary's f'Londra, fejn dam sentejn u gradwa fl-edukazzjoni. Kien għalliem u surmast fi skejjel primarji. Beda jikteb kodba għat-tfal dwar it-talim tal-Malti, magħrufa aħjar bħala ġabra ta' Wart. Kiteb ukoll diversi kodba dwar bliet u rħula differenti. Vella kien jgħallem l-Ingliż lill-għalliema prospettivi. Fl-1946 kiteb The Teaching of English in Our Primary Schools. Vella għex fi żmien ta' taqlib politiku u soċjali kemm f'pajjiżna u kemm lilin. Kien iż-żmien fejn fil-Gżejjer tagħna il-kwistjoni tal-lingwa kienet fl-aqwa tagħha. Għex ukoll iż-żewġ gwerer dinjija. Vella miet fit-2 ta' Mejju 1946 fl-età ta' 47 sena. Il-ħajja ta' Vella minkejja li kienet qasira kienet mimlija attività. Tajjeb ngħidu li Ibi Vella, Emanuel Benjamin Vella, huwa Mosti u huwa wieħed, anzi huwa l-kbir fost seba' aħwa. Ġifieri kienet familja pjuttost numeruża. Però kien minn dejjem persuna intelligenti u dejjem ifittex l-erf, l-istudju. U allura bħala familja naturalment enuh ħafna għax dawna kienu kollha biex ngħidu hekk kollha ta' ħsieb wieħed, però ġifieri bħala Emanuel Benjamin Vella, il-kbir, naturalment beda biex ngħidu hekk propju din it-triq tal-familja Vella. Nafu li kien persuna studjus u allura kien ifittex ħafna il-kodba, kien ukoll arkeologu u allura kien ifittex li jikxef dak kollu moħbi taħt l-art kif ngħidu, kien ukoll edukatur. Ġifieri kien persuna li kien jinteressa ħafna l-edukazzjoni, il-pedagoġija u kien ukoll kittieb, awtur. U kien jinteressa ħafna il-lingwa Maltija u anka dik Ingliża. Ġifieri huwa kien bniedem kolt ħafna. Kien persuna illi nistgħu ngħidu illi ma kontx issib ħafna fi żmienu, ma kien wieħed minn dawk illi verament kien jispikka. Tantu veru illi meta miet anka Dunkarm stess kiteb li kien Malti ta' veru kif ngħidu u anka Ninu Cremona kiteb propju sunett talih. Daqshekk kien importanti bħala persuna Ibi Vella. Nafu li gradwa fl-edukazzjoni f'kulleġġ Ingliż. Kemm kienet komuni din il-prattika f'dan iż-żmien? Minħabba li Ibi Vella kien għalliem, fis-sistema dak iż-żmien kien hemm il-Gvern Ingliż, ġifieri il-Gvern Malti, insomma, però il-Gvern Ingliż fil-verità ġewwa l-Gvern kolonjali, kellu policy li l-għalliema Maltin iħarriġhom l-Ingilterra. Ibi Vella kien wieħed minn dawk li ntażel biex propju jintbagħat jitħallex l-Ingilterra mar St. Mary's College u minħabba li mar l-Ingilterra dan l-kwalifika li kien sa jkollu kienet li dan kif jiġu lura isir surmast tal-iskejjel. Fi kliem ieħor minn għalliem jitla fil-gradd ta' surmast. Tajjeb ngħidu li Ibi Vella kien bniedem intelligentissimu kif diġà għadna u allura ma tantx kellu problemi biex jagħmel l-istudji u s-suċċessi li kien hemm bżonn propju fl-Ingilterra. Kienet komuni fis-sens illi kienet prassi, però ma tfissirx kien jmur kulħadd, kienu jkunu ftit dawk il-għalliema Maltin li jintbagħtu kemm rġiel u anke mbagħad il-qudiem anke nisa jintbagħtu l-Ingilterra propju biex iġibu din kwalifika. Ta' min jgħid ukoll għax importanti fil-każ ta' Ibi Vella, illi Ibi Vella ġab ċertifikat partikolari kien l-ewwel wieħed f'Malta li rnexxielu jġibu. Illi kien ċertifikat li jikkwalifikah li jgħallem fi kwalinkwa skola primarja fl-imperu kollu. Ġifieri mhux Malta biss. Vella ta' kontribut siewi fil-qasam tal-edukazzjoni. Ibi Vella kien għalliem, kien ukoll surmast tal-iskejjel u wara ftit ukoll sar anke spettur tal-iskejjel, inspector bl-Ingliż kienet il-kelma eżatta, imma aħna ngħidu l-spettur għax nużaw il-kelma Maltija. U li xogħlu kien allura li jieħu ħsieb kif l-għalliema qed jgħallmu jippromuovi naturalment is-suġġetti f'dal każ tiegħu kienu il-Malti u l-Ingliż għax il-Malti kien spiċċa biex ngħidu hekk ħadu bħala responsabilità tiegħu. Kien ukoll persuna illi ippromuova ħafna il-qari, il-kitba u l-istudju anke tal-Ingliż. Però barra minn dan ukoll ippromuova ħafna il-pedagoġija, ġifieri x-xjenza tat-tagħlim.
Ibi Vella ma kienx għallim komuni, ma kienx għallim bħall-oħrajn, kien għallim illi kien ħares ħafna l-qoddim, kien għallim illi kellu aspettattivi kbar fit-talim ta' Malta u li kienu kol biex ngħidu hekk il-protett ta' Albert Villafella li kien id-direttur tal-edukazzjoni dak iż-żmien li jażlu mill-ewwel biex anke jieħu fuq spalleh kif ngħidu aspetti ġodda anke fit-talim u fil-pedagoġija Maltija. Wieħed mill-kontributi sewja ta' Vella fil-qasam tal-kitba kienu s-sensiela ta' kotba dwar bliet u rħula differenti. Nistgħu ngħidu li Vella fis-sensiela ta' kotba li kiteb, fost dak li kiteb 6 kotba fuq lokalitajiet differenti. Fil-verità, xi kotba minnhom fuq iktar minn lokalità waħda. Beda bħaż-Żabbar, imbagħad kiteb wieħed fuq iż-Żejtun u Marsaxlok, u mbagħad wieħed fuq il-Mosta, u mbagħad għamel wieħed fuq Raħal Ġdid u Ħattalxin, u mbagħad għamel wieħed ukoll anke fuq Birkirkara. Ġifieri li rrid ngħid huwa li għamel sensiela ta' kotba fejn studja mill-viċin lokalitajiet. Issa ma kienx daqshekk normali din illi inti kollok lokalitajiet u toqgħod tikteb fuqhom, il-ġakbira kont tikteb fuq affarijiet aktar wiesa, jew nkella fuq pereżempju fuq il-Kavalli ta' San Ġwan jew affarijiet bħal dawn. Però Ibi Vella ħass illi għandu wkoll jagħti biex ngħidu hekk l-status lill-lokalitajiet per se, ġifieri jikteb direttament fuqhom. Issa, tajjeb ngħidu ma kienx l-ewwel wieħed, ġifieri qablu kien hemm oħrajn, jiena Ferres pereżempju, Kastanja, kien li kitbu wkoll fuq lokalitajiet varji, f'aspetti varji tagħhom, hekk irridu mmorru aktar lura, anka John Francisca Bela li propju literalment kien beda anka jikteb ukoll fuq xi lokalitajiet Maltin, għalkemm mhux fit-tul imma ukoll misshom. X'irridu ngħidu? Kien hemm min beda qablu, però hu kien l-ewwel wieħed li biex ngħidu hekk ta' spinta enormi, mhux lokalità waħda, imma sensiera ta' lokalitajiet, għax naturalment lokalitajiet waħdiet kien ikollok awturi differenti li jiktbu fuqhom, però mhux sensiera sħiħa ta' kotba mill-istess awtur. U allura naraw l-innovazzjoni f'dan is-sens, illi beda jirrikonoxxi illi l-lokalitajiet għandhom l-istorja tagħhom, għandhom il-patrimonju tagħhom, għandhom il-wirt varju tagħhom u Ibi Vella beda jikteb fuqhom. Ejja nħarsu fid-dettall lejn wieħed minnhom. Jiena mill-Mosta u allura naqbad il-ktieb tal-Mosta bil-Knisja tagħha. Huwa ktieb interessanti ħafna, ktieb li jibda mill-preistorja, jaqpa sejjer prattikament sa żmien li Vella kien għadu ħaj, ġifieri fi kliem ieħor sa snin 30, għax Vella għax romor fl-1946, però mbagħad daħlu kod boħrajn wara u daħal il-gwerra, però nnexxielu sal-1930 ikkaverja biex ngħidu hekk kollox minn dak kollu l-aspetti varji tal-Mosta. U dal-ktieb huwa ktieb biex insemmu wieħed għax l-oħrajn kollha bħalu bl-istess ingredienti, huwa ktieb varjat. Fi kliem ieħor jaqbad l-istorja tal-Knisja għax il-Knisja fil-lokalitajiet Maltin hija dejjem iċ-ċentru ta' kollox, però jaqbad ukoll il-ħajja soċjali. Jitkellem ukoll fuq il-ħajja biex ngħidu hekk ta' kuljum, l-użanzi varji, personaġġi differenti, nies u aspetti illi sawru ir-raħal. Il-Mosta dak iż-żmien kien raħal żgħir, però għalkemm kien żgħir kien diġà rikk f'ħafna aspetti u f'ħafna informazzjoni. U allura Ibi Vella jaqbad da kollu mill-dokumenti, uħud minnhom anke jikkwotuhom diretti, oħrajn għax saqsi nies oħrajn li kienu jafu b'ċerti aspetti varji u allura għenuh u taħu l-informazzjoni, u naturalment anke l-arkeoloġija li huwa stess kien jagħmel. Fil-fatt hemm chapters sħaħ, kapitli sħaħ fejn jikteb propju fuq l-arkeoloġija varja li hu stess kien skopra waqt li qed idur ġol Mosta. Din is-sensiela fiha wkoll numru ta' ritratti. Din is-sensiela fiha numru ta' ritratti li minnhom infishom huma interessanti l-ewwel nett għax huma ritratti antiki. Naturalment dawn li morru lura għall-ewwel nofs, anzi għall-ewwel terz tas-seklu 20, huma ritratti li naturalment ħut minnhom ma dakx issibhom fl-oriġinal tagħhom huma tarhom biss propju f'daw il-kotba, u barra minn hekk naturalment huma ritratti li huma storiċi wkoll għax jiddokumentaw mumenti varji, pereżempju jurik personaġġi partikolari qegħdin jagħmlu xi ħaġa, jurik binijiet differenti illi naturalment illum inbidlu jew inkella evolvew, jurik ukoll laqtijiet illi fil-fatt illum jista' jkun li sparixxew ma dakx issibhom. Li rrid ngħid huma ritratti li huma wkoll mhux biss funzjonali għaliex għax jgħinu ħafna it-test li kiteb, imma wkoll huma storiċi minnhom infishom għax jiddokumentaw mumenti differenti mill-ħajja passata Maltija. Mingħajr dubju biex ħareġ din is-sensiela kien jeħtieġ il-finanzi.
Fil-verità, nistgħu ngħidu wkoll li Bivella kellu bżonn naturalment jippubblika il-kotba mhux biss jiktibhom. U allura kellu bżonn anke nies oħrajn, pubblikaturi jew inkella stampaturi u naturalment finanzi. Ma kienx daqshekk faċli, għax meta inti toħroġ il-kotba ġeneralment kien joħroġhom hu, kien jistampa pereżempju l-Empire Press pereżempju, ma l-Empire Press kienet tistampalu aktar milli tisponsorjah kif ngħidu. Allura interessanti jidħol l-element tar-riklam. Di kultant naħsbu li hija xi ħaġa moderna, ma mhijiex daqshekk moderna, illi r-reklamar kien jgħin biex waqt li naturalment il-negozju qed jirreklamaw dak li ibijaw jew dak li qed joffru, jagħtu wkoll ammont ta' flus li bihom jifdi xi ftit mill-ispejjeż li kien ikollu għal ċertu kotba. Mhux f'kull ktieb issib ir-reklami però biex inkunu ċari. Ġifieri ma nafx eżattament minn fejn kien iġib ċertu ammonti ta' flus, jiena nissuspetta li barra li kien joħroġ minn butu forsi kien ikollu wkoll anke xi sostenituri li mhux bil-fors jidhru bħala ismijiet, imma li nistgħu ngħidu żgur li dan irnexxielu joħroġ 6 kotba biex ngħidu hekk fuq lokalitajiet differenti u rnexxielu joħroġhom bl-aħjar mod possibbli għal dak iż-żmien. Fi kliem ieħor anke l-istampar stess jorik biċ-ċar li kienu stampati b'mod tajjeb għal żmienhom. Naraw ftit jekk dawn il-pubblikazzjonijiet baqgħux popolari wara Vella, anke llum il-ġurnata. Tajjeb ngħidu li filwaqt li Vella kiteb dan is-sensiela ta' kotba, warah kitbu nies oħrajn. Fi kliem ieħor il-ġeneru minnu nnifsu mhux tal-li ma waqafx imma tal-li żdied. Illum nistgħu ngħidu li kważi kull raħal u kull belt Maltija u Awċija għandhom almenu storja waħda tagħhom. Fi kliem ieħor għandna pubblikazzjonijiet regolari li ħafna minnhom joħorġu permezz ta' inizjattivi tal-Kunsilli Lokali tal-Post, jew nkella ta' assoċjazzjonijiet volontarji li propju biex ngħidu imexxu l-qudiem l-interessi ta' dak il-post u li allura qed joħorġu numru ta' kotba, ngħidu aħna dal-aħħar 20 sena, ħarġu numru ta' kotba għadhom joħorġu sal-lum propju fuq lokalitajiet differenti. Jiena l-ewwel wieħed ukoll għandi numru minnhom daw il-kotba fuq lokalitajiet varji f'Malta, fuq il-Ħamrun, fuq il-Rendi, fuq il-Mosta. Li rrid ngħid huwa li huwa ġeneru li għadu għaddej u li għadu jiġi mfittex. Mhux tal-hekk tal-lum qegħdin narawh bħala l-aktar ġeneru importanti biex nippromuovu mhux biss l-istorja tal-lokalitajiet imma wkoll anke aspetti ta' kwalitajiet tal-lokalitajiet. Pereżempju llum nikbu kotba li għandhom xaqsmu mal-preġi varji tal-postijiet fejn allura jkollok viżitaturi, turisti li jistgħu jiġu u li wkoll allura ikunu jistgħu jsibu u jarawhom. Oħra, Bivella kien jikteb bil-Malti. Illum qegħdin naraw li biex aħna nkattru biex ngħidu hekk il-popolaritajiet tal-lokalitajiet irridu nikbu b'lingwa aktar internazzjonali. U allura ħafna mill-kotba llum flok qed jinkitbu bil-Malti qed jinkitbu bl-Ingliż. U r-raġuni mhijiex għax aħna kontra l-Malti, naċċertak, imma hija biss funzjonali. Jekk aħna rridu mmessu il-messaġġ tal-lokalitajiet hemm barra, irridu bil-fors nikbuhom b'lingwa li hemm barra tinftiehem aktar. Forsi l-aktar xogħol magħruf ta' Bivella huwa s-serje tal-ġabra ta' Wart. Din il-ġabra ntużat fl-iskejjel tal-Istat għal aktar minn 40 sena. Naħseb meta nitkellmu fuq Bivella, ismu mal-ewwel marbut ma' sensiela ta' kotba li ntużaw fl-iskejjel għal snin twal ġabra ta' Wart. Li hemm interessanti f'din is-sensiela hi li hija magħmula minn qatt ta' kotba li jindirizzaw etajiet differenti ta' tfal, miż-żgħar għal aktar infarfrin. Meta nitkellmu fuq il-ġabra ta' Wart, tajjeb li din nitkellmu fuq sensiela ta' kotba, fuq ġabra ta' kotba, qed nitkellmu fuq 2 għażar net, l-ewwel u t-tieni sena, 4 kotba għal tfal daqsxejn ikbar li huma l-ewwel, it-tieni, it-tielet u r-raba' ktieb, u mbagħad ktieb li ftit li xejn huwa magħruf għat-tfal li huma fl-aktar klassijiet għolja fl-iskejjel tal-Gvern. Issa din is-sensiela tfasslet minn Bivella biex tindirizza it-tagħlim tal-Malti hekk kif il-Malti beda jkollu ortografija u alfabet standardizzat maqbul u mfassal mill-Għaqda tal-Kittieba tal-Malti illum magħrufa bħala l-Akkademja tal-Malti li allura din is-sensiela użata l-ewwel darba l-alfabet u l-ortografija maqbula u allura bil-maqlub ta' dak li kien jiġri qabel is-simboli tal-alfabet, il-mod kif kien jinkiteb il-Malti huwa dak standard. Kien appuntu fil-bidu ta' snin 30 li l-ħidma favur il-Malti qabdet b'saħħa biex imbagħad
fl-1934 kellek il-Malti li jiġi uffiċjali. Ibi Vella qabdu jaħdem din is-sensiela id-direttur tal-edukazzjoni ta' dak iż-żmien La Ferla li għalkemm kellu imħabba kbira lejn l-Ingliż, xorta waħda ħadem anka biex il-Malti jiġi mgħallem ukoll fl-iskejjel. Naħseb mod intelligenti ħafna flok prova jfassal kollox waħdu, ġibet miegħu xi nies li kienu tajbin għal dan ix-xogħol b'esperjenza. Qed nitkellmu b'nies bħal pereżempju Gianni Cilja li allura bil-pols tagħhom fl-iskejjel setgħu faċilment jgħinu lil Ibi Vella biex ifassal din is-sensiela. Inħarsu lejn il-kontenut u nisimgħu dwar ir-rakkonti u l-kitbiet li fihom. Il-kodba Ġabra ta' Ward fihom kontenut li naturalment jirrifletti l-orizzont tal-aspettattivi ta' żmienu. Din nitkellmu fil-bidu tas-seklu 20 fejn il-nies u Malta kienet aktar viċin l-ambjent naturali fejn kellek aktar irħula, il-bliet kienu għadhom mhux daqshekk mifruxin u allura l-idea ta' Ibi Vella kienet li jippreżenta letteratura tfal li hija fil-kuntest ta' ambjent Malti ta' żmienu. Allura għandek ir-raħħala, għandek il-patrijiet, għandek it-tfal jilagħbu, għandek xi tabib li jibda jitfaċċa lawn u lem, għandek il-lob ta' dak iż-żmien, għandek l-annimali u l-importanza tagħhom bħala letteratura tfal. Barra dan it-tip ta' kontenut imma ra li l-Ġabra ta' Ward tkun mezz ta' kif teduka lil poplu, jiġifieri li tagħti lit-tfal li mbagħad il-qudiem kellhom ikunu ċittadini ta' għada dik l-edukazzjoni bażika f'dik li hija iġene, ġifieri li inti toħroġ għax-xemx, pereżempju llum laqas timmaġina li tikteb xi ħaġa b'dik l-importanza kollha, l-importanza tal-ħasil li inti tinħasel u żomm ruħek nadif, tal-ilbies li u dak dik l-imġiba ċivika li tgħin lit-tfal biex ikunu iktar jistgħu jiffunzjonaw fis-soċjetà b'mod edukat. Barra minn dan fil-Ġabra ta' Ward imbagħad Ibi Vella laqat ukoll kontenut ta' informazzjoni biex jagħti lill-ġenerazzjonijiet il-ġodda sfond kulturali li forsi sa dak iż-żmien ma kienx qed jasal ħafna. Allura għandek stejjer marbuta mal-mitoloġija, għandek stejjer marbuta mal-istorja ta' Ruma u l-Greċja, għandek stejjer meslutin mill-Bibja. U naturalment imbagħad għandek ukoll xi stejjer jew aneddoti brabta mal-Imperu Ingliż. U jista' jkun appuntu li huma dawn tal-aħħar li baqgħu joħolqu daqsxejn ta' reazzjoni fin-nies li jaqraw dawn il-kotba għaliex għalkemm inkitbu fit-tletinijiet u Malta dak iż-żmien kienet taħt l-Ingliżi, allura l-importanza tar-re u r-reġina, l-importanza tal-Gran Brittanja, dan kollha iktar ma b'Malta bdiet tersaq mbagħad lejn l-indipendenza u mbagħad Repubblika bdew idarsu u allura kien hemm moviment biex dawn il-kotba mbagħad mhux biss jaġġornaw ruħhom imma mbagħad jaslu biex jinbidlu. F'din il-ġabra ma nsibux biss kitbiet imma anke illustrazzjonijiet. Il-Ġabra ta' Ward hija sensiela li tindirizza il-gosti ta' tfal. Allura meta nitkellmu fuq ktieb ta' tfal li din nitkellmu fuq ktieb li malkemm magħmul minn kliem miegħu ikun hemm l-istampi. Issa qegħdin nitkellmu f'perjodu fejn l-istampa f'Malta kienet qiegħda tibda tiżviluppa u tista' tagħmel avvanzi żgħar ukoll. Il-ġabra hija kollha magħmula b'illustrazzjonijiet ta' nies differenti, imma fejn jiġi għal kuntest Malti, kellek lil Robert Caruana Dingley li għamel illustrazzjonijiet li mbagħad intużaw ma' stejjer li huma tipikament Maltin. Per eżempju, l-istorja ta' ir-rebħa ta' Pupul ta' Temi Żammit għandha dik l-illustrazzjoni li berba daqqiet, berba linji joħloqlok skizz ta' sitwazzjoni li allura tagħti l-kuntest Malti ta' dak il-perjodu li l-bies ukoll jirrifletti dak iż-żmien. Mbagħad kellek ukoll illustrazzjonijiet meħudin minn kotba li kienu qed jiġu pubblikati fl-istess perjodu l-Ingilterra. Tajjeb li wieħed jiftakar ukoll li din is-sensiela l-ewwel darba ġiet ippubblikata mill-Oxford University Press ta' Londra. U allura ċertu materjal viżiv kien jintuża b'mod regolari minn ktieb għal ieħor. Li hemm interessanti wkoll brabta mal-illustrazzjonijiet hi l-idea li f'dawn il-kotba il-kulur kien għadu qed jintuża appuntu fil-bidunet tiegħu.
U fil-ġabra ta' Wart għandek żewġ stampi li meta tkun għadek tifel fil-jed tara ktieb bl-abjad u l-iswed u f'daqqa waħda tara stampa bil-kulur. Waħda hija rakkont ta' kif il-kuluri jitħaltu, lewnijiet hija kelma daqsxejn partikolari huwa plural partikolari. U l-oħra imma hi li fit-tieni ktieb, allura ktieb li huwa għal etajiet iż-żgħar, għandek id-dera tal-Port il-Kbir bil-bandiera tal-Ingilterra tperper fuq il-Port il-Kbir. U meta għandek id-dera tal-Port il-Kbir bil-bandiera Ingliża, fil-waqt li forsi fil-bidu meta ħareġ il-ktieb kienet aċċettata u kienet xi ħaġa li n-nies apprezzaw, min-naħa l-oħra aktar ma Malta bdiet tersaq lejn l-indipendenza u mbagħad wara kisbet ir-Repubblika, l-idea li għandek dera bħal dik bil-bandiera Ingliża tperper fuq il-Port il-Kbir kienet raġuni oħra li din is-sensiela ma kellix għalfejn tibqa' biss tiġi aġġornata imma mbagħad tinbidel. Parti mix-xogħol tiegħi huwa li nagħlem il-letteratura għat-tfal fil-livell universitarju lill-għalliema ta' għada u wieħed mill-korsijiet tagħhom huwa appuntu l-letteratura għat-tfal. Mument importanti fl-istorja tal-letteratura għat-tfal huma is-snin 30 u s-sensiela ġabra ta' Wart. Kien għalhekk li ħadd ħsieb li nnaqqi il-materjali li forsi għallum m'għadux validu imma l-element letterarju jinġabar u jingħata libsa ġdida. L-istejjer u l-poeżiji klassiċi mill-ġabra ta' Wart ġew ippreżentati b'mod viżiv minn Paul Caruana bl-akwarell u minn Matt Stroud bl-użu tal-arti diġitali u allura dawn l-istejjer, dawn il-poeżiji, dawn it-taqbiliet setgħu jieħdu ħajja ġdida biex il-ġenerazzjonijiet ta' Malta u Għawdex illum jaqraw u jiltaqgħu ma' dan il-wirt li naturalment huwa parti mill-wirt letterarju Malti. Issa se naqraw silta minn Ġabra ta' Wart ta' E.B. Vella, ir-raba' ktieb, u s-silta jisimha Drawwiet tas-saħħa. Għaliex m'għandekx tobżoq fl-art? Ilaqla għandek tqiegħed maktur quddiem ħalqek meta tisol jew quddiem imnieħrek meta tagħtas. Għaliex hija drawwa ħażina li tbilsebek mal-sienek biex taqleb il-folji tal-ktieb. Ilaqla huwa ħażin tuża sapun, xugaman, moxt, xkupilja tas-snien, ilbiż u ħwejjeġ tas-sodda li jkunu żomm ħaddieħor. Għal ħafna minna ix-xogħol ta' E.B. Vella iqanqililna memorji ta' żmien li għadda. Imma dawn ix-xogħlijiet jagħtuna dewqa ta' soċjetà imbeda ta' Malta differenti. U b'dan wasalna fit-tmiem programm ieħor. Narawkom għal jmiss.